Sa minn kmieni l-Ħadd filgħodu, ħaddiema mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ssiltu ma' nirien li tkebsu fl-Aħrax Tal-Mellieħa u li bdew matul il-lejl. Uffiċjali tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi qed jikkwantifikaw il-ħsara li saret fuq s-siġar u l-abitat f'żona li hija waħda ta' importanza ekoloġika. L-ewwel rapporti juru li s-siġar l-aktar milquta huma dawk tal-akaċja, flimkien ma' numru konsiderevoli ta' siġar tal-lentisk u medda ta' xahar li wkoll inħarqet. Fis-stqarrija l-Pulizija qalet li sabu 3 kampijiet u fosta tan-nar li kienet għadha qed taqbad u possibilment in-nar beda minnha. Wara tfittxija fiż-żona u fil-kampijiet, il-Pulizija sabet mowbajl u rnexxilhom jagħmlu kuntatt ma' sidu. Sit il-mowbajl raġel ta' 33 sena mill-Furjana ġie mitkellem il-Pulizija fejn irriżulta li hu flimkien ma' mara ta' 29 sena minn Raħal Ġdid u raġel ta' 29 sena minn Ħal Safi kienu qegħdin flimkien jikkampjaw mingħajr permess fil-post fejn beda n-nar. Mill-investigazzjonijiet li saru rriżulta li n-nar beda b'mod aċċidentali, madankollu l-persuni li kienu fuq il-post allegatament telqu wara li n-nar infirex f'ħakkatajn kkawża tar-riħ qawwi li kien hemm fl-akwati. In-nar ġie kontrollat mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili li baqgħu fuq il-post sa sigħat wara li n-nar intefa' kompletament. Il-Pulizija se tieħu passi kontra 3 persuni fil-qorti. Il-Ministru għall-Ambjent Farrugia spjega li fl-aħħar xhur skattat ħidma intensiva fuq pjan li għandu lan li jipproteġi parks naturali u msaġar kbar bil-preżenza ta' rangers professjonali. Jien għamilt kuntatt mal-Konsil Lokali tal-Mellieħa fejn tkellimna fit-tul dwar x'hemm bżonn isir u l-ħidma li kienet għaddejja diġà. Jien għalija mhuwiex aċċettabbli li f'postijiet bħal dawn imsaġar kbar qed ngħidu parks naturali kbar ma jkunx hemm rangers jew green wardens. Il-Ministru żied li dwar dan hemm bżonn ta' pjan aktar fit-tul li ġela darba jsib il-finanzjament mistenni jiġi implementat mal-budget li jmiss. Hemm ukoll bżonn allura mbagħad ta' pjan fit-tul anke fejn hemm reservoirs biex każijiet ma kellna kanal li jaqbad wieħed jista' jieħu azzjoni mingħajr ma jistenna li s-CPD jintervjenu fil-mumenti ta' wara. L-investigazzjonijiet dwar dan il-każ għadhom għaddejjin u qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett tal-Qawra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.